Matul is-sena 2025 l-Aġenzija għall Pagamenti Agrikoli u Rurali l-ARPA ipproċessat kważi 70.5 miljun euro f'pagamenti ta' diversi skemi mill-Unjoni Ewropea u fondi nazzjonali, żieda ta' 45% fuq is-sena ta' qabel. Dan ifisser aktar għajnuna diretta fil-bwiet tal-bdiewa, aktar investiment fl-irtsiet u aktar appoġġ lejn il-komunitajiet rurali. Dan tħabbar waqt żjara frazzett tal-Baqar f'San Ġwan fejn il-Ministru għall-Agrikoltura, is-Sajt u d-Drittijiet tal-Annimali Anton Refalo u l-Ministru għall-Fondi Ewropej u l-Implementazzjoni tal-Programm Elettorali Stefan Zrinzo Azzopardi iltaqgħu mar-raħħal żagħżugħ Joseph Mizzi u missieru Salvatore Mizzi. Fil-fatt Joseph Mizzi benefika minn skemi ta' għajnuna l-modernizzazzjoni tal-irtsiet kif ukoll għajnuna l-investimenti għall-bdiewa żgħażagħ. Jgħinu biex aħna nkomplu ntejbu l-operat tagħna u biex fl-aħħar mill-aħħar ikonna prodott tal-aqwa kwalità biex sa fl-aħħar igawdi minnu il-konsumatur Malti u għawċi kollu. Sa dan it-tant il-Ministru Anton Refalo qal li dawn ir-riżultati juru kif il-fondi Ewropej u nazzjonali qed jaslu b'mod konkret għand min jaħdem l-art u jkabbar il-prodott lokali. Fl-2024 aktar minn 6,600 applikazzjoni ġew ipproċessati fosthom skemi ġodda l-benesseri tal-annimali u għajnuna lil bdiewa żgħażagħ biex jistabbilixxu ruhom fis-suq. Aktar minn 40 miljun euro tħallsu fuq proġetti ta' investiment konkreti li jsaħħu l-bażi tal-agrikoltura Maltija. Il-Ministru Stefan Zrinzo Azzopardi saħaq li dan il-proġett u eżempju ċar ta' kif il-fondi tal-Unjoni Ewropea qed jaslu għand in-nies u qed jagħtu riżultati konkreti fil-komunitajiet rurali bħal f'dan il-każ fil-qasam tal-bidja u l-produzzjoni tal-ħalib.